Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qiegħed jiġi investigat mill-Pulizija dwar każ ta' ħażil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Rapport f'The Sunday Times ikkwota sorsi qrib il-Pulizija jikkonfermaw li f'Marzu rċiviet rapport investigattiv mill-Aġenzija kontra l-ħasil ta' flus l-FIAU. Ir-rapport tal-FIAU irrakkomanda li tinfetaħ investigazzjoni kriminali dwar il-possibilità ta' ħasil ta' flus għal sidien Maltin ta' żewġ tibriedel f'Soho. Meta kkuntattjat Delija qal li ma kellux idea li kienet għaddejja investigazzjoni mill-Pulizija dwar l-allegat ċirku ta' prostituzzjoni, jew li huwa kien b'xi mod involut f'dan il-każ. Kienet il-blogger Daphne Caruana Galizia li ftit tal-ġimgħat qabel inqatlet allegat li Delija ddaħħal aktar minn €1,000,000 minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. Dan permezz ta' kont bankarju li kellu f'ismu f'Jersey u li fih suppost kienu qed jidħlu flus minn kirjiet ta' proprjetajiet f'Londra. Huwa allegat li f'dan il-kont kienu jidħlu 20,000 sterlina kull xahar. L-allegazzjonijiet saru fl-eqqel tal-kampanja għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Bl-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil jgħid li Delija kellu jirtira mill-elezzjoni minħabba dak li kien sejjaħ akkużi serji u gravi fil-konfront tiegħu. Fl-allegazzjonijiet tagħha Caruana Galizia qalet li l-ħlasijiet tal-kirjiet fil-kont bankarju ta' Delija kienu fil-fatt flus ġejjin mill-prostituzzjoni. U mifhum li l-flus ġew ittrasferiti f'isem Emmanuel Bajjada, persuna assoċjata ma' Delija. 9 snin ilu Bajjada ammetta fil-Qorti Maltija każ ta' ħasil ta' flus li ġejjin mill-prostituzzjoni. Jidher li l-flus kienu jiġu depożitati fil-kont tal-bank ta' Delija f'Jersey minn Mart Bajjada. Caruana Galizia żiedet tallega li l-flus kienu se jinħaslu f'kont li ħu Bajjada Eucharist kellu fil-Marshall Islands. Delija ċaħat l-allegazzjonijiet u qal li ma kiser ebda liġi, madankollu huwa dejjem irrifjuta li jitlob investigazzjoni dwar dawn l-allegazzjonijiet u saħansitra hekk eżatt kif inqatlet irtira l-4 libelli li kien fetaħ lil Caruana Galizia.